L-edukazzjoni hija kruċjali biex tgħallem diversi oqsma tal-arti li huma fundamentali għall-iżvilupp fil-karattru ta' persuna. Din hija l-fehma ta' esponenti fl-oqsma tal-kreattività li kienu fuq il-panel tas-seminar Soċjetà Kreattiva organizzat mill-Partit Laburista. Tanja Bajona, għalliema fil-qasam ta' Sfin, tisħaq li pajjiżna huwa mimli talent. Iżda jeħtieġ li dan it-talent ikollu fejn jimra. Għalhekk jeħtieġ li Sfin u oqsma oħra tal-arti jiġu malma mill-iskejjel tal-gvern ukoll ħalli kulħadd ikollu opportunitajiet indaqs. It-talent li għandu bżonn iżjed spazju fejn jesprimi ruħu. Mhux biżżejjed li jkollna biss għandna l-iskejjel privati li qed jagħtu sehem tajjeb ħafna. Dominic Gallia li għandu snin ta' esperjenza fil-qasam tal-kompożizzjoni tal-mużika jgħid li l-edukazzjoni għandha trawwem artisti Maltin ta' kwalità, anke b'rispett lejn l-udjenza Maltija li trid tara xogħol artistiku ta' kwalità. It-tagħlim irid jinħoloq xi ħaġa li nagħmlu mużika popolari. Mhux dejjem bil-fors ngħaddu miċ-channel ta' klassiku għax ma jinteressax dak iċ-channel. Bekk ikonna mużiċisti anke tal-pop ikunu ta' kwalità u ta' livell. Iżda fuq kollox skont Rebecca Cremona li taħdem fil-qasam tal-films barra mixtutna, l-edukazzjoni għandha timxi id fit ma' opportunitajiet ta' xogħol li huma sostenibbli. L-edukazzjoni importanti ħafna, il-mentalità tal-gwar li għandhom valur l-arti u l-kultura, iżda anke li hemm sustainable job opportunities għal dawk li qed jistudjaw. Il-problema bl-edukazzjoni Maltija hija li għadha mhijiex qed toħloq artisti ta' livell li jkollhom il-prattika neċessarja. The problem that I find is that young students, they're only 18 and 19, haven't got very good or the desirable standard of understanding of art, and they are coming within a field of creative practice. Albert Marshall li kien iċ-chairman tas-seminar Soċjetà Kreattiva jgħid li għandna niżguraw li l-arti tal-persuni li jħossuhom emarġinati fis-soċjetà ma tkunx traskurata. Tajjeb li nirrevedu ftit il-preżentazzjonijiet tagħna ħalli nkunu iktar inklusivi fid-diskors tagħna u fl-ideazzjoni ta' kif wieħed jinvolvi lil dawn l-artisti fil-marġni u jġibhom eqreb lejn iċ-ċentru.